ċi azzjonijiet fil-tini taqsima u dan wara l-frikik ta' Fajella, dan huwa l-azzjoni ta' tini gol f'nofs it-tini taqsima, il-cross ta' Zerafa nistgħu ngħidu indeċiżjoni xi ftit fid-difiża min-naħa ta' Gomez, il-cross ta' Zerafa li jasal għand Ledesma li mill-viċin ma jaħfirx jeleb lill-goalkeeper avversarju biex jixħet lill-Birker Kara tnejb xejn minn fuq nistgħu ngħidu il-partita intemmet hawnhekk naraw ir-repetizzjoni il-cross ta' Ledesma kien hemm il-devjazzjoni ta' Soares li forsi qata tal-kollox lil Gomez ukoll irridu ngħidu biex imbagħad Ledesma mill-viċin ma żbaljax l-ebda ċans għal Bonello li jsarva din il-konklużjoni mill-viċin ta' Ledesma ballun li jispiċċa fix-xibka biex Birker Kara pratikament tal-qulloba u rebħu l-FA Trophy għal 5 darba.